Il-Gvern qed jieħu l-passi meħtieġa biex id-drittijiet li ngħataw permezz tal-liġi tal-Unjoni Ċivili ikunu riflessi b'mod tajjeb fil-mod kif jaħdem is-servizz pubbliku. Dan b'mod partikolari id-dritt li fuq il-post tax-xogħol koppji f'Unjoni Ċivili ikunu meqjusa daqs persuni miż-żewġa. Ċirkolari maħruġa mill-Uffiċċju tal-Amministrazzjoni Pubblika tispjega kif dawn il-koppji għandhom igawdu mill-miżuri kollha favur il-familja u tispjega liema huma. Il-Ministru għall-Libertajiet Ċivili Helena Dalli qalet ma' One News li dawn il-miżuri jvarjaw u għalhekk is-segretarji permanenti u l-kapijiet ta' dipartimenti kollha qed ikunu marfa x'inhuma u kif għandhom ikunu attwati. Bħal pereżempju għandek urgent leave jew bereavement leave meta immut xi ħadd viċin tiegħek jew xi ħadd mill-koppja. Dak li kien japplika għal koppji miż-żewġin issa qed jiġi japplika għal koppji f'Unjoni Ċivili. Fl-aħħar nett saħqet il-Ministru Dalli li l-iskop tal-liġi dejjem kien wieħed ċar u jkun qed jonqos il-Gvern jekk ma jkunx hu l-ewwel wieħed li jara li minn fuq il-karta drittijiet isiru realtà. Ħajkollhom impatt għaliex issa koppji li qegħdin f'Unjoni Ċivili għandhom l-istess drittijiet għax aħna dejjem hekk għadna li din hija kwestjoni ta' drittijiet. Għandhom l-istess drittijiet li għandhom koppja miż-żewġa anke fejn jidħlu family friendly measures.